Is-Sibt ġiet iċċelebrata l-festa ta' Santa Marija f'7 lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. Iżda għal-lokalità tal-Mosta l-festa ta' din is-sena kienet waħda speċjali għaliex apparti li l-Mostin iċċelebraw l-40 sena mill-inkoronazzjoni tal-kwadru titolari, l-Arċisqof Charles Scicluna tal-approvazzjoni tiegħu biex din ir-rotunda tal-Mosta tkun tista' ssir bażilika. Dan tħabbar waqt il-quddisa solenni tal-festa. Oġbok illi darba f'sena tagħti dan is-santwarju d-dinjità ta' katedral. Ngħidlek forsi ikun jixraq xi darba jkollha d-dinjità ta' bażilika il-parroċċja tagħna. U allura naħsbu għaliha wkoll. Grazzi tal-kelma sabiħa. Inti ipprovokajtni u jien se nkun ipprovokat. Għandek diġà liva tal-isqof, issa nispera l-Papa jaqbel magħna. L-aħbar intlaqet tajjeb mill-Mostin, iċ-ċabċipa ta' dawk preżenti fil-quddisa baqgħet tidwi mat-toroq tal-Mosta tul il-ġurnata kollha, anke fost dawk li kienu jiddevertu waqt il-marxa filgħodu, fosthom Chris Gregg, President tas-Soċjetà Filarmonika Santa Marija. L-unika festa fil-Mosta m'għandniex festi sekondarji, għalhekk ovvjament niċċelebraw bil-kbir il-festa ta' Santa Marija fejn l-Arċisqof sema li l-Mosta il-Knisja se ssir talba biex issir bażilika, hija aħbar kbira, aħbar ferm sabiħa l-Mostin kollha, Santa Marija f'qalb il-Mostin kollha. Il-festa ta' Santa Marija fil-Mosta tittella minn 3 gażini differenti, 2 każini tal-banda u ieħor tan-nar. Il-festa ta' Santa Marija għalina tfisser ħafna, kif jaf kulħadd dan huwa l-unika każin tan-nar f'Malta. Issa wara l-festa issir itħejja programm ġdid, jibda x-xogħol tal-brim tan-nar, xi affarijiet fuq drab u hekk. Intant lokalità oħra li ċelebrat il-festa ta' Santa Marija kienet dik ta' Ħattart li għalkemm hija festa żgħira komparata ma' festi oħra wkoll għandha dik xi ħaġa speċjali kif jgħidilna Daniel Gawċi, mitħla sowta din il-festa fejn ikellimna dwar il-vara partikolari ta' dan ir-raħal. Hija partikolari għax hija magħmula mill-Kina, l-unika waħda f'Malta. Għadha fl-istat oriġinali tagħha saret fl-1874, saret f'Pariġi mid-ditta Raffaele Ignaz. Il-festa ta' Santa Marija għandha sinifikat storiku wkoll. Tkellimna ma' Daniel Xkembri, President tas-Soċjetà Mużikali La Levantina ta' Ħattart. Festa ta' Santa Marija Ħattart tfisser ħafna għalih. Nixtiequ niftakru dejjem fil-konvoj ta' Santa Marija li dejjem kien is-Salvatur tagħna ġewwa Malta. Bejh biss kieku ma kienx u dejjem tlifna l-żgur il-gwerra. Apparti f'dawn iż-żewġ lokalitajiet, il-festa ta' Santa Marija ġiet iċċelebrata f'Ħalaxa, il-Gudja, il-Qrendi, l-Imqabba u r-Rabba Għawdex. Aktar tard dan ix-xahar tiġi ċċelebrata f'Irħu l-oħra.